Hekk kif dawn l-iskontijiet fuq diversi prodotti l-konsumatur irid joqgħod attent ta' xi jrid jixtri. Id-Direttur tal-Informazzjoni u Riċerka fih dan l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Konsumatur, Oded Vella, spjegat li qabel wieħed jixtri xi prodott dejjem għandu jħares lejn l-għażliet u l-prezzijiet fis-suq. Sostniet kif wieħed għandu jiċċekkja l-kundizzjoni tal-prodott ikun tajjeb u saħqet li kull konsumatur għandu drittijiet legali tiegħu. Id-drittijiet legali tiegħu dejjem qegħdin hemmhekk ma jinbidlux waqt is-sales, jiġifieri jekk huwa jixtri prodott wara ċertu żmien dan il-prodott ikollu xi difett partikolari, dejjem jista' jmur lura tal-ħanut biex jitlob li dan il-prodott jew jissewwa jew jinbidel, jew ma jistax jissewwa jew jinbidel u mbagħad jingħata il-flus lura wkoll. Fakkret ukoll li wieħed għandu jkun informat dwar il-prodott li se jixtri. Importanti li dejjem il-konsumatur jinforma lilu nnifsu qabel ma jixtri prodott jistaqsi lil tal-ħanut jekk jistax jibdlu sakemm għandu ċans jibdlu f'liema kundizzjoni ħalli kemm jista' jkun jevita l-problemi. Hekk kif minħabba l-pandemija żdiet il-bejħ online, Vella qalet kif l-awtorità għamlet kampanja ta' informazzjoni dwar id-drittijiet u l-obbligi kemm tal-konsumaturi kif ukoll tal-bejja. F'dawn tip ta' xiri partikolari il-konsumatur għandu aktar protezzjoni u aħna ċertajna li kemm il-konsumaturi u kif ukoll il-bejja jkunu konċi ta' dawn il-drittijiet legali li huma għandhom.